Preċedent fil-qrati ta' pajjiżna jikkonferma li l-kundanna tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista fuq id-Deputat Franco De Bono hija nulla u illegali. Is-sentenza tal-qorti li tmur lura 3 ta' Awwissu tal-1961 tikkonċerna deċiżjoni oħra tal-Kumitat Eżekuttiv Nazzjonalista fil-konfront tal-avukat Albert Ganado li kien tkeċċa mill-partit f'Mejju tal-1958. Wara din id-deċiżjoni, Albert Ganado fetaħ kawża kontra George Borch Olivier bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Ganado kien sostna li d-deċiżjoni tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kienet illegali, nulla u bla effett, għaliex ma kienx ittieħdet skont it-termini tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista u għaliex Ganado ma kienx ingħata opportunità biex jiddefendi ruħu u għalhekk ma ġewx rispettati r-regoli tal-ġustizzja naturali. Il-qorti kienet tat raġun lill-avukat Albert Ganado. Il-ġurnal kulħadd jgħid li hemm xebħ qawwi bejn il-każ ta' Ganado u dak tad-deputat Franco De Bono. Franco De Bono qed jargumenta li d-deċiżjoni fil-konfront tiegħu għandha tiġi annullata għax skont artikolu 50 tal-Istatut Nazzjonalista każijiet ta' dixxilpina għandhom ikunu trattati mill-Kumitat Amministrattiv u mhux mill-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Bħal Ganado, Franco De Bono ma natax opportunità xierqa biex jiddefendi lilu nnifsu. Sa dan it-tant il-Gazzetta The Malt Independent on Sunday tikkwota lil Franco De Bono jgħid li qed ikkunsidra li jiftaħ kawża l-qorti kontra l-Partit Nazzjonalista. Skont Franco De Bono, l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista huwa saħansitra illegali u ma jirrispettax il-prinċipji tad-demokrazija u tal-ġustizzja naturali għaliex jippermetti li l-eżekuttiv iressaq akkużi fil-konfront ta' persuni u l-istess eżekuttiv jiddeċidi dwarhom. Wara dawn iż-żewġ artikli fuq il-gazzetti, Franco De Bono kiteb fuq il-blog tiegħu u qal li l-omertà u s-silenzju tal-aħħar ġimgħat dwar din il-kwistjoni jitkellmu weħidhom.